Il-Ministru għall-Ġustizzja u Kultura Owen Bonnici ħabbar kif in-numru ta' kawżi pendenti fil-qorti naqas b'mod sostanzjali taħt din l-amministrazzjoni. Waqt laqa bit-tema Gvern li jisma', Bonnici spjega kif dan huwa frott inizjattivi li ħall-Gvern. Aħna li għamilna huwa li bdejna proġett pilota. Proġett pilota xi jkun? Proġett fejn inti tibda ftit. Tgħidli ilna tant nistennew li jkun hemm titjib għalfejn bil-ftit. Għaliex il-qorti hija qasam delikat ħafna. Il-ġudikanti għandhom l-awtonomija tagħhom. In-numru ta' kawżi pendenti fl-aħħar sena sħiħa ta' amministrazzjoni preċedenti kien dak ta' 26,650. Sentejn wara dan naqas għal 25,892. B'hekk dan jirriżulta fit-tnaqqis ta' aktar minn 700 każ pendenti. Irrimarka kif bil-ħatra tal-ġudikanti l-ġodda dan l-ammont mistenni jkompli jonqos. Fl-istess laqgħa ma naqsitx referenza lejn l-infurzar lokali. Segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li l-gwardjani lokali se jkunu fil-libertà illi jagħtu ċitazzjonijiet skont kemm jaraw ksur ta' liġi u m'għandux ikollhom pressjoni biex jilħqu kwota ta' numru ta' ċitazzjonijiet fis-sija. Dik il-kwota lill-warden, il-pressure ta' bniedem wara kollox ħaddiem irid joħroġ u jrid jagħti 3 tickets kull sija, dik se tispiċċa sal-aħħar ta' din is-sena. Bontempo spjega wkoll kif il-Gvern għaddej b'ħidma kontinwa biex naqqas id-djun li fihom kienu jinsabu l-kunsilli lokali meta kien elett il-Partit Laburista fil-Gvern. Djun li kienu jammontaw għal xejn inqas minn 22 miljun euro. Fost l-interventi li tqajmu din il-konsultazzjoni pubblika kien hemm dawk dwar il-liġi tal-kera. Dwar dan il-Ministru Bonnici qal li l-Gvern irid jilħaq bilanċ. Dan bil-kirjiet kunu aġġustati għal dawk bil-proprjetà b'ċens temporanju ta' bil-1979 għal inqas minn 30 sena. B'hekk il-Gvern se jkun qed jagħmel ġustizzja wkoll anke ma' sidin ta' dawn il-proprjetajiet li qed jitħallsu valur inqas minn kemm tassew tiswa il-proprjetà.